Il-bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija huma kruċjali sabiex ngħaddu mill-pandemija. Hekk stqar il-Prim Ministru Robert Abela waqt laqgħa li kellu mal-Assoċjazzjoni għall-Industrija tal-Ispettaklu u l-Arti f'Kastilja. Il-Prim Ministru spjega li f'dawn l-aħħar ġranet iltaqgħu ma' persuni minn setturi differenti u kollha saħħu dwar l-importanza li jkollok ekonomija robusta. Qal li jrid ikollok bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija għaliex imorru id fit. Magħhom hemm il-governanza tajba. Ma jistax ikollok saħħa tal-poplu tajba mingħajr m'għandek żvilupp ekonomiku b'saħħtu. Imorru jitfit, waħda tikkumplimenta lill-oħra. U waħda mhix alternattiva l-oħra, ma s-sigriet tas-suċċess ta' kull gvern huwa li jżomm dan iż-żewġ affarijiet tant importanti f'sinerġija ma' xulxin u li jikkumplimentaw kontinwament lil xulxin. Magħhom inżid it-tielet pilastru importanti, ekonomija, saħħa, governanza tajba. Dawk huma il-tliet pilastri li bħala gvern nemmnu ħafna fihom. Stqar li fejn jidħol il-preservazzjoni tal-impjiegi kellna suċċess filwaqt li fiż-żona euro l-qatt tiela f'pajjiżna huwa nieżel. Madankollu innota l-periklu li jkun hemm f'setturi partikolari dak li jitlef talent tajbin għaliex in-nies isibu xogħlijiet f'setturi oħra. Qal il-miżuri li se jkunu mnedija f'dan il-budget ser ikunu msejsa fuq bilanċ kruċjali biex l-ebda settur ma jitlef in-nies. Min-naħa tiegħu Howard Keats De Bono, il-President tal-Assoċjazzjoni għall-Industrija tal-Ispettaklu u l-Arti, spjega kif l-assoċjazzjoni ħarġet baxar proposti għall injezzjonijiet fis-settur tad-divertiment. Spjega kif sa 25 sen ilu dan is-settur ma kienx jeżisti imma llum kellna settur li kien qed jikkontribwixxi għal pajjiżna. Għandna bżonn nagħmlu minn kollox biex nsalvagwardjaw das-settur. U bi pjaċir ngħid li għamilna passi ta' ġganti, il-Gvern għamel ħafna affarijiet tajbin, għandna bżonn nkomplu nibnu fuqhom u ma nqgħux lura. De Bono qal kif illum il-pandemija ħolqot sfida lin nies li jagħmlu d-deċiżjoni li jaħdmu f'dan is-settur fl-aħħar żmien ser jintilfu minħabba li qed isibu xogħol f'setturi oħrajn.